Bonġu Dumbenit. Bonġu Serafina. Dumbenit, is-sensiela kollha daħ, divertenti għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. Inaqat magħna biex tgawd din is-sensiela tant divertenti b'karattri ħelwin. Trid titħaq mela akkwista din is-sensiela, anzi, żewġ sensieliet għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa fuq 21-472-800 jew 27-472-800 u nġibulek il-prodott wara l-bib tad-dar tiegħek. Dumbenit, is-sensiela li int għandu jkollok. Bonġu Dumbenit. Bonġu Siju Benit. Issa ċansi ta' kwista din is-sensiela tan divertenti u komika ta' Dumbenit 30 episodju għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa biex tordna 21-472-800 jew 27-472-800 u l-ordni tiegħek inġibu ilek id-dar. Bonġu Dumbenit. Benit, xbirċa ġratilna Benit. Ġara uħ, minn mitħi. Għalej, ħat ma bit, it-tifla taħuna Petru sa tasal il-lum. Allora dalla ġeb kollu. Nafsi oħra, u ma sessib il-ħat jistenni għal-aeroport jaħasra. U tibżax kollox nirranġaw. Anġlu! Tox tinkwieta, ċħat sa jmur għal-jom sanħalaw għal-airport għafet tinkwieta. Anġlu! Stajt kellim li għataw ta' montu. Mur, iġri ħaffef, iġri. Inti stajt għatla qabel tal-għen ġeja salib. Niġri fej, kappella. Mur aħroġ il-karozza mill-garax, ibqa sejja l-airport u pikja n-nepotija u ġiba hawn. Iġri! Stajt għatla qabel uħtaf. Ma nintajtni ċans nitkellem. Int kim uħof dak l-Amerikan iswed u d-bahrit tiegħi miegħu. U nixtieq nkun naf minn ivvinta kitba bħal din fuqi. Dumbenit! In kif se jkun naf minn nepotija tiegħek l-airport? Anċi ħassa kemm int ignorant, mhux nepotija waħda għandu kappillan mur u ġiba nsi tibqa' ġejbi hawn. Ħuda d-dar tagħna, mur u ħaffi fissa. Ma rridx nemmen. Emminni Ġizella, illi xħin rajtom kien sa jħossni ħażin. Stħajt minn floku jien. Il-bambin rafak minn xarek uħt. Nħoss il-kuxjenza tiegħi nadifa. Idħol! Dar boħra! Salfaġġa bħal di morru għalja intom u mhux jien! Salvaċċi! Ara ma tmissnix! Xej, tax battika ta' tadni, ritta tirkab miegħi u ma rriditx b'xej. Intom battu lil dan is-salvaċċalija il-kol il-ħabs nibatkom dan ħtif bil-forza. X'għamilti lanċ? Min jien? Ma għamiltina xej. Ma rridix tiġi bil-kwiet, batta minn qadda u twajta fil-karozza. Għamilt ħażin, għax. Ek titratta ma tfajla sabiħa bħal din. Ħara, sinjori. Ara ma tmissniex int taf il-kol għal-ħabs u int ma toħroġ minn hemm. Kikum mawx il-kappillan ngħidlek. Ara x'widna għandi kappillan. Kuħabx il-divettux. Insertet għandek udni kbar mill-oħra. U se ngħidlek x'għandi, kitbet l id-dajja! Udnejk. Dnub li ma tajtilek x'barra, taf x'għamilli dak. Qabad li l-bagalja u xeħeti li ġol karozza. Unbat qabad li isni xi xkora tiber u tefani ġol karozza. Sakkar il-bibin u baqa ġejaw xkanat. Dan ħtif u ħanuħu passi bil-liġi. Namillek żewġ galletti nizzor. Grazzi Dumbenit. Imma ħadd il-parir tiegħek u bdejt id-dieta. U għamil tajjeb. Tafx nitolbok jekk ma jimpurtax. Għat-trambit milli tixrob inti. Minna li kont tajtu l-imbit, sor. Għatra ġit tagħmel. Umbat minn tal-kappillan ma jkunx imbabas. Ara ġejso. U da żgur hekk irid jismazziju l-kappillan. Isma' Ġoni ħanħallik għax illum irid innaddaf kull ma u mid-dera mhux ġej għajnuna hekk. Ciao, narak. Ciao. Kemmu ħelu da Ġoni. Kemmu ħelu Ġovan rittajtux. Iva, Ġovan rrid ngħid għax kont qed insemmik f'qalbi. Dak min kien? Dak min? Ma min kont qiegħda titkellem. Wieħed hux, inti x'ġej tagħmel hawn? Jiena bħalissa kont inħobb ngħaddi ngħid kelma ma' tijuk il-kappillan u saftitilu l-uffiċċju kont nieħu ħsibu jien. Imma t-Siju Benit mhux hawn, Ġovan. Għawint, aħjar hux.
Għalfej għalaqt il-bib. Li ma jmux jidħol xi ħadd. Fejn iċ-ċavetta? Ċavetta xi trida. X'insakkar il-bib. Tix titlaq lil barra minna u ma ngħidlek x'tagħmel. Sa dan it-tant għadek metlix ma' min kont qiegħda titkellem. L-ewwel nett mhux affarik, u t-tieni int kemm int tajjur. Ruhi, meta wieħed bħali jasal f'ċerta età u jirnexxielu jakkwista blanzum bħalek, irid joqgħod attent u ma jafdaħx għax malajr jaħrablu. Sa jek tippermettili se nkompli Giovanni. Ħallik mit-tindif. Miej ma jkun joqsok xejn. Kull mandi kollox għalik u ħanajdlek tafx. Għandi fuq li għandi. U da żgur nista' nimmaġina da snin kollha lilek tfaddal. U kull mandi kollox għalik. Issa busni waħda. Jek tiġi t-siju. It-tiju mux hawn, weħedna qegħdin Adam u Eva fil-ġnien tal-Eden. Busni waħda. U jek jiġi xi ħadd tiegħu Għadek ma tax kif jimmiġnu wara. Ġofan! Issa flok toqgħod tiskanta, mhux aħjar tmur ġiftit ilma, ħassa ħażin samna l-ħata fil-waqt. Ħassa ħażin. U mela. Bonġu Dumbenit. Bonġu Serafino. Dumbenit, is-sensiela kollha daħħal, divertenti għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. Inaqat magħna biex tgawd din is-sensiela tant divertenti b'karattri ħelwin. Trid titħaq mela akkwista din is-sensiela, anzi, żewġ sensieliet għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa fuq 21-472-800 jew 27-472-800 u nġibulek il-prodott wara l-bib tad-dar tiegħek. Dumbenit, is-sensiela li int għandu jkollok. Bonġu Dumbenit. Bonġu tiju Beni. Issa ċansi ta' kwista din is-sensiela tan divertenti u komika ta' Dumbenit 30 episodju għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa biex tordna 21-472-800 jew 27-472-800 u l-ordni tiegħek inġibu jilek id-dar. Bonġu Dumbenit. Et jintilef ħafna ħin prezzjuż. U ħadd mu qed jagħti kas li bħalissa tziju Pippo jinsab x'imkien ma' dik id-debba. U jekk il-kappillan mhux se jitlaq, se joqtolha u wara se jispara r-rasu. Iva, kollox sew. Kalma, signorina. Kollox nirranġa. Sa naqbad, nitla fuq, nippakja l-bagalji u ndabbar rasi. Waħdi, mitlu u miċħut minn kulħadd. Min kulħadd leħi. Jien nibqa' miegħek sal-aħħar. U anki jien. Miegħek sal-aħħar. Grazzi, Giovanni. Hello. Min? Għaw Monsignor Ġisof, xnajdlu għadek mejjet? Hello. Għajda eccellenza. Iviva. Iviva. Le. Iva. Berikni eccellenza. X'qallek hi? Biex titilqu minn hawn mill-aktar fis possibbli, oħt. Memx inta għamel. Bonġu, sirt li klart. Dak ħasil, dak tidlik. Madun saf ta' d-dija ma kiku għaw Dumbenit jabdek rasek li sfirek, u jaxsel nardbik. Tajt lix ma ġitx nadifa ta' Tina nadifa, das kem nadifa s-sakristija. Il-ħabs tiħil minn jafijek l-għanċ ġiblaw, ħajkoll l-immur neġa naħsel jien, newwil l-baqi. Dak li tagħmel int kollox tajjeb u li nagħmel jien ħażin. Meta naħsel l-art jien, l-art tanti ġitli li taraw ċek fija. Dak għalfejn nisa jħobbu jiġu l-qoddis bidbil it-twal. Għadni maftax, dun selfa se jkolli nerġa naħsel. Lele taħsel xej, għassar il-ħin. Ġib tafix, tafx. Xaffisu. Forsi nħajra xaħat tal-sagristan la inti titlaq. Mur iftaħ. Għazu. Allura li ħad keċini? Le, inti mux mija jimpiegat. Din konna ċerajnija minn qabel. Inti t-tejn l-anġlu blaħlas. Blaħlas vera naħseb għax għadu ma tani xejta.
Bonġu Dum Benit. Bonġu Serafino. Dum Benit, is-sensiela kollha daħ, divertenti għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. Inaqat magħna biex tgawd din is-sensiela tant divertenti b'karattri Halloween. Trid titħaq mela akkwista din is-sensiela, anzi, żewġ sensieliet għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa fuq 21-472-800 jew 27-472-800 u nġibulek il-prodott wara l-bib tad-dar tiegħek. Dum Benit, is-sensiela li int għandu jkollok. Bonġu Dum Benit. Good morning, Dum Benit. Bonġu, see you, Benny. Issa ċansi ta' kwista din is-sensiela tan divertenti u komika ta' Dum Benit 30 episodju għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa biex tordna 21-472-800 jew 27-472-800 u l-ordni tiegħek inġibu ilek id-dar. Bonġu Dum Benit. Meta sejra ġiżi? Jien qedtilhom biex ma jirrub xejn lilek għalissa. Jaqgħu nċib raspur oħra. Fil-każ tkellem, iftaħ qalbek miegħi. ċappa tajn oħra mseda differenza ġiżi. Jaħasrat si qed timla rasek għal xejn. Vera li ċertu sinjali juruk, ma sissa tmem xejn. Sinjali? Kellim tabib. Għamilt eżama mediku? Għax għalfejn qed timla rasek? Naf li aktar il-qoddim irrid nagħmel eżami mediku, ma sissa dni m'għamilt xejn. Si, int l-ewwel wieħed li se tkun taf meta nkun ċerta. Issa ħammur nħu xawer u nintefa' fis-sodda x'illum vera tinħossni għajjiena u mdardra. Berikni tsi. Għara Sur Pippo, għaddi. Dum Benit hawnijat? Iva u qiegħed imma qed jistri ftit. Jekk hija triqet ħallih. U le, bil-qiegħda qiegħed. Sur Kapilla. Għaw Sur Pippo. X'għandek bżonn Sur Pippo? Rrid inkellmek. Bejnietna. M'hemm xejn spiċċa kollox. Xi spiċċa Benit? Sur Kappillan jekk jogħġbok, Sur Pippo. Ġuda. Ġuda, li qed? Ma ħadd ħliefek din il-kamra? Jekk koħti tridek, tieħdok, imma bejn u bejnek spiċċa kollox, Sur Pippo. Isma', inti għaw dik il-btala twila li għamilt. Ħawdetlek moħħok? Jien fuq il-banda ġejt inkellmek. Le, insija, il-banda mhux saddoq fil-festa? Sur Kappillan, għal dis-sena sanżanżnu, set standardi ġodda. U għanna ħarqa tan-nar, laqqat ma kellna bħala fir-raħal. Mramlu biċċa xogħol. Dawk il-murtali, itfawhom fil-każin. Forsi tellaħ ma smawit. Jekk minna likom sa tbeżżawni u sa tkeċċuni mir-raħal, sejrin żball. Imma min irid ikeċċek mir-raħal? Int. Dawk li trilibat, mis-sek tisħi, dawk ritratti, oxxeni, Ġuda! Din ta' Ġuda tardax tajta? U għarsanilek, jekk il-banda ma ddoqx, il-festa ma ssirx! Spajtux qal il-president tal-Kazin l-Aħmar, il-festa ma ssirx. Għed mhux hekk? U nerġa' ngħidlek, jekk il-banda ma ddoqx, il-festa ma ssirx, jien is-sindku tar-raħal u nżommilkom il-permessi kollha. Taf xi kun hawn? Baħ! ċemiterju mhux festa! Era, ħateddidni minn għalik, għax tagħmel li xi bomba. Tajt mhux hekk? U għajt il-loħtok Ġisella. Li jien kont hawn, imma kelli nitlaq. Għax rajt qudiemi, xetan! Xitan int? Ġuda! Għarru ħedġu xteġġu dak il-kelma! Isa, tija! Tija! U d-dawar wiċċek, xinti koħra fuq il-naħa l-oħra. Tajt musta nibta minnek, jien kaxkar kollu ma' bik, jien? Ġuda! Tija! Bonġu Dum Benit. Bonġu Serafino. Dum Benit, is-sensiela kollha daħ, divertenti għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. Inaqat magħna biex tgawd din is-sensiela tan divertenti b'karattri Halloween.
trid titħaq mela akkwista din is-sensiela, anzi, żewġ sensieliet għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa fuq 21-472-800 jew 27-472-800 u nġibulek il-prodott wara l-bib tad-dar tiegħek. Dum Benit, is-sensiela li int għandu jkollok. Buongiorno, Don Benny. Good morning, Don Benny. Buongiorno, Benny. Issa ċansi ta' kwista din is-sensiela tan divertenti u komika ta' Dum Benit 30 episodju għal prezz inkredibbli ta' 45 euro. ċempel issa biex tordna 21-472-800 jew 27-472-800 u l-ordni tiegħek inġibu ilek id-dar. Buongiorno, Don Benny.